Pier Portelli ħabbar ir-riżenja tiegħu minn Chairman Eżekuttiv ta' Media Link Communications. L-aħbar ingħatat tard it-tnejn fil-għaxija wara il-laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista u wara li l-ġimgħa li għaddiet Portelli nnifsu kien preżenta littra ta' riżenja lil kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Pier Portelli jibqa' sinonimu mal-bidla pożittiva li saret f'Net Television bilan illi jkun hemm rebranding totali tal-istazzjon sabiex inġibu programmi ġodda u ta' kwalità. Kienu wkoll strumentali biex Radio 101 inbidel f'Net FM u ddaħlu numru ta' programmi differenti anke fuq ir-radju. Pier Portelli kien strumentali sabiex Net Television fakkar l-20 sena mit-twaqqif tiegħu permezz tas-serata Net Honors fil-waqt illi mill-lat tekniku xpruna il-kunċett ta' Net on Demand u l-librerija digitali. F'kummenti li ħalla fuq Facebook Pier Portelli qal il qatt mhux se jinsa l-mumenti sbieħ li jgħix f'dawn l-aħħar xhur mat-tim ta' Media Link u se jibqa' jaħdem biex jara li l-Partit Nazzjonalista jirkupra u joffri s-soluzzjonijiet li għandu bżonn pajjiżna. Intant, il-bieraħ, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ppreżenta 10 proposti dwar it-tibdiliet li jeħtieġ li jsiru fil-partit sabiex dan jimxi l qudiem. Dawn il-proposti se jkunu qed jiġu ppreżentati fil-laqgħa tal-grupp parlamentari.